Fil-ġejjin qrib għandhom jinħarġu sejħiet tal-offerti għal kiri ta' qatt ta' faċilitajiet ġodda fil-Park tal-Familja ta' Whitty-Line. Dan biex il-konsumatur ikollu għażla akbar u s-settur privat ikun jista' jgawdi minn spazju iktar wiesa' wkoll. Għal dan il-Ministru Leo Brincat f'konferenza tal-aħbarijiet fejn fisser li f'Mejju li għadda kienet qalqet l-espressjoni ta' interess bilan li jiġi stabbilit jekk kienux lesti jitresqu idea ġodda bżieda ma' dawk identifikati mill-Gvern għal kummerċjalizzazzjoni ta' partijiet mill-Park tal-Familja. Wara l-konsultazzjoni mid-Dipartiment tal-Artijiet u l-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej, il-Gvern se joħroġ għal kiri faċilitajiet fatt ta' żoni speċifiċi, fosthom l-istalel, rock climbing, restaurant area u tea rooms, iż-żona ħdejn il-kappella, farm area, pillbox site amphitheater u l-Agri Center. Il-Ministru Brincat għamel enfasi però li l-parti l-kbira tal-park se tibqa' miftuħa għal pubbliku bla ħlas, filwaqt li ċertu żoni se jkunu biħlas għal kiri ta' apparat jew avvenimenti partikolari. Il-kirijiet ta' dawn iż-żoni ser isiru b'konsultazzjoni mad-Dipartiment tal-Proprjetà tal-Gvern skont il-prattiċi tal-Estate Management tal-Gvern. U l-proċess tat-tenders se jitmexxa mill-Ministeru flimkien mad-Dipartiment tal-Proprjetà u l-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej. U għal ħsieb tal-Gvern li dħul mill-kirijiet imur għand il-Marsa Scala Park Management sabiex ikopri parti mill-ispejjeż tal-manutenzjoni tal-istess park. Sa dan it-tant għalkemm il-faċilitajiet sportivi għal Marsa Scala Football Club mhumiex se jiġu inklużi fis-seħħa l-offerti, it-taħdidiet biex dawn igawdu mill-faċilitajiet tal-park jinsabu fi stadju avvanzat u se jkomplu sakemm jiġi identifikat sit xieraq.